specialment addizzare mentare mare da nua esmin l'ingaudu flimkin madwar l-eżistana ndawra maqbi u bek bini qalbi inwassal messaġġ ta' paċi u ta' tama kliem ta' kuraġġ. Senjuri, azar u akbar nixtieq nilefni il-post mit-tiskwit mingħajr argumenti dannu għal-parir u bek kuraġġ nerġa' jintenni għal ftit f'xulxin għaddiet il-sena risqura ftit u bek bil-qiegħ qalbi inwassal paċi u ta' tama kliem ta' kuraġġ ser nerġa' intenni għasbu ftit f'xulxin għaddiet din is-sena risqura ftit Grazie.